L-Awtorità tas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-Post tax-Xogħol, l-OHSA, nediet Management Information System ġdida u innovattiva, infassla b'mod speċifiku biex tissimplifika u ttejjeb l-effiċjenza operattiva fis-sezzjonijiet kollha tagħha. Is-sistema li qed tintuża mill-uffiċjali tal-OHSA timmarka pass sinifikanti fl-isforzi tat-trasformazzjoni diġitali ta' din l-awtorità biex jiġi ffaċilitat il-ġbir u t-tqassim tal-informazzjoni mill-Occupational Health and Safety Officers, l-ispezzjonijiet li jsiru ta' kuljum. Il-kap eżekuttiv tal-OHSA